Insemmilkom nilqakom għal programm News.mt, l-ewwel programm meta tħabbru r-riżultati tal-elezzjonijiet tal-Kunsilli Lokali. Se nkunu qegħdin għalhekk nittrattaw dan is-suġġett u r-rebħa storika li kiseb il-Partit Laburista. Ir-riżultat ta' kważi 54% tal-voti huwa pratikament identiku għal dak tal-elezzjoni ġenerali ta' sentejn ilu u dak tal-Parlament Ewropew tas-sena l-oħra. Tajjeb nirrimarka li l-ebda partit fil-gvern qatt ma ġab dan ir-riżultat ta' rebħa b'maġġoranza tant kbira. Huwa dan il-fatt li jagħmel ir-rebħa tal-Partit Laburista fl-elezzjonijiet tal-Kunsilli Lokali bħala waħda storika. Li dik tal-11 ta' April kienet elezzjoni diffiċli għall Partit Laburista, il-Prim Ministru rrimarka tul il-kampanja elettorali. Kull darba li fisser li ried li l-gvern tiegħu ikun l-ewwel wieħed li jirbaħ elezzjonijiet ta' nofs it-terminu, imqar b'vot wieħed biss. Għaldaqstant kien evidenti sodisfazzjon għall-aġenti tal-Partit Laburista meta fin-naxxar sar magħruf ir-riżultat. Filwaqt li tella aktar kunsilliera mill-Partit Nazzjonalista, il-Partit Laburista rebaħ ukoll aktar maġġoranzi, fosthom dik ġdida fil-Munxar u kiseb is-sindakat ukoll fil-Furjana. F'San Pawl il-Baħar, lokal tradizzjonalment nazzjonalista, tilef it-tmexxija bi ftit voti. Is-sibt f'Kassilja l-Prim Ministru Joseph Muscat tkellem dwar il-messaġġ li rid iwassal lill-poplu Malti permezz ta' din ir-rebħa. Il-familji u n-negozji Maltin u Għawċin ma jridux negattività u ċaħduha għal darba wara l-oħra. Il-familji u n-negozji Maltin u Għawċin iridu l-ottimizmu, iridu tmexxija b'direzzjoni ċara li ma tiddejjaqx tgħid fejn tiżbalja, tikkoreġi dawk l-iżbalji u timxi il qudiem. Bin-numri għal kollox kontrih, anki Simon Busuttil iddeċida li jiċċelebra. Però kien riżultat illi huwa frott ta' ħidma kbira, back in business. Riżultat pożittiv għal Partit Nazzjonalista il qegħdin fit-triq it-tajba. Bdejna niġru t-tellieqa kif inħobb ngħid jien, bdejna niġru il-maratona. Iżda bħalli kieku dan ma kienx biżżejjed, Simon Busuttil għażel ukoll li jżur is-sala tal-voti għal bferħ organizzat. Xi ħaġa li ftit setgħu jemmnu meta bdew jarawha fuq it-televiżjoni. Dwar din ir-reazzjoni kien mitlub jikkummenta wkoll il-Prim Ministru. Jidher li l-kap tal-Oppożizzjoni ukoll jinsab sodisfatt b'din it-telfa. Nifhem? Anke għaliex minn dak li jingħad fil-mezzi tax-xandir, Simon Busuttil qed jibża għal postu. Allura jkollu jifraħ anki b'telfa, he needs to drum it up. Nista' ngħid jien huwa li kontent kulħadd. L-elezzjonijiet tal-Kunsilli Lokali ikunu karatterizzati minn diversi ċifri u statistiċi. Fost l-aktar kwotati huwa n-numru ta' voti mirbuħa. Il-Partit Laburista b'67,539 vot kiseb aktar minn 53% tal-voti. Voti li permezz tagħhom ġew eletti 119 il-kunsillier. 21 mill-34 lokalità li kellhom l-elezzjonijiet tal-Kunsilli Lokali eleġġew sindku ġdid. 13 minn dawn is-sindki ġodda kienu Laburisti u fosthom hemm Ħażebbuġ, Ħaddingli, il-Furjana, il-Gżira, il-Ħamrun, il-Munxar, Raħal Ġdid, Ħalsafi u Santa Luċija. B'dawn in-numri bir-raġun li l-partitarji Laburisti niżlu il-Marsa jiċċelebraw ir-rebħa. Partit Laburista ta' l-ewwel darba l-vot ta' 16 biex hekk iż-żgħażagħ kellhom jintroduċu iktar il-kelma tagħhom u biex ikomplu jaħdmu fil-Konsilli Lokali. Illum qegħdin nitkellmu fuq li qed jagħmel, mhux fuq li wedna, dak li wedna diġà wettaq nofsu. Fiduċja fil-Prim Ministru tagħna u nirringrazzjah mill-qalb għall-affarijiet li qed jagħmel għal pajjiżna. Nasajna din il-fiduċja mingħand il-Prim Ministru, ovvjament inħares il quddiem sabiex ovvjament ikollna aktar rebħiet u ovvjament Malta tkun aktar ottimista bil-għajnuna ta' dan il-Prim Ministru. Rebħa li n-nies qed juru fiduċja kbira
fil-mexxej tagħna Joseph Muscat. Qed juri biċ-ċar illi dal-gvern kemm ilu ngħatajna fil-fiduċja biex niggvernaw pajjiżna qed iwettaq dak li wiegħed u qed jagħmel affarijiet illi ħadd ieħor f'25 sena ma kienx kapaċi jagħmel. Iwa, l-lokalitajiet huma happy huma kontenti bit-tmexxija kemm tal-gvern għax titilgħab parti fil-gvern u kemm huma kontenti bit-tmexxija tal-Kunsilli Laburisti fil-lokalitajiet. Hija konferma li l-partit għadu b'saħħtu ħafna u li t-tmexxija tal-partit għandha tisma' speċjalment importanti ħafna dawk il-ftit voti li naqqasna f'ċertu lokalitajiet biex nikkonfermaw li l-partit mixi fid-direzzjoni tajba ħafna. Il-partit qed ikompli konsolida dak li ħadem għalih Joseph fil-bidu tiegħu bħala kap ta' partit. Ix-xogħol hemm miegħed, il-kunsilli qed jaħdmu, il-gvern qed jaħdem, nkompli mixin il-qudiem. Il-Prim Ministru sostna li riżultat miksub fl-elezzjonijiet tal-Kunsilli Lokali isaħħaħ ir-rieda tal-Gvern illi jaħdem għal Malta. U għednilkom bibtijaj f'din is-sitwazzjoni aħna nixtiequ li nirbħu imqar vot wieħed illi huwa wieħed u intom ma bdejtunix tajtuna ferm iktar minn vot wieħed maġġoranza li permezz tagħha tajtuna enerġija ġdida biex inkomplu naħdmu għal familji u għan negozji Maltin u Awċin. Fuq kollox fil-Marsa l-Prim Ministru tkellem b'umiltà. Għamel diskors ta' xi ħadd li bir-raġun huwa sodisfatt iżda li jaf li jrid u jista' jikseb aktar. Mhux ħanħalluh jitlaqna rasna. Irridu nafu li rridu nkomplu naħdmu fuq ix-xogħol, fuq il-proposti tal-manifest, imma rridu nkomplu naħdmu fuq il-weġat personali ta' kull persuna u għandkom il-kelma tiegħi illi kif is-sena l-oħra qedtilkom ħanaħdmu mhux 100% ma bil-200% u rajtu r-riżultati issa mhux bil-200%, bil-500% ħankunu qegħdin naħdmu sabiex nindirizzaw ukoll dawn il-punti. Għal dan id-diskors, il-folla wieġbet b'approvazzjoni u blajta li dwiet madwar il-pajjiż tul l-aħħar ġimgħat, dik favur l-ottimizmu. Ringrazzjawkom tal-kuraġġ li tajtuna biex flimkien inkomplu naħdmu għal Malta ottimista. Dan l-aħħar smajna ħafna dwar id-berik ta' ċiket ta' tiġ ta' persuni omosessuali li ma' d-berik sar minn qassis. Dwar dan kien hemm min qabel u kien hemm min ma qabilx kif se naraw fis-servizz. Nisimgħu bid-berik ta' ħafna affarijiet bħal tal-figolli, tal-nimali u istanka żmien li jitbirku djar. Insomma, skont l-okkażjonijiet. Iżda issa nħolqot problema dwar d-berik ta' ċiket għal koppji omosessuali. X'hemm ħażin dwar dan? Għandha titħalla, niskopru dan mill-pubbliku. Skużawni, taħseb li qassis għandu jbirek ċiket għal koppja gay? ċiket biss? No comment, le ma naħsibx le. Għaliex le, mhux nisbħal ħadd ieħor? Mela m'għandux dritt għalja. Mhix bniedem ukoll miskin. Xini? Assisin taqbel li qassis ibbirek ċiket għal koppja gay? Ma nfix oġġezzjoni. Iwa. Taqblu li qassis ibbirek ċiket għal koppja gay? Berikom. M'għandu ebda problema bejna. Ma għaliex le. Xorta, mhux nies huma wkoll. Iva, ma tagħmilx differenza da kulħadd għandu dritt tiegħu, ġifieri. Taħseb li qassis għandu jbirek ċiket għal koppja gay? One, no thank you. Xorta li jgħin. Xorta. Xorta li jgħin. Volja knisja tipprizka li ċiket. Xorta. Għallulna m'hemm xejn ħażin, madankollu l-Knisja tinsisti li tberik ta' ċiket għal koppja gay m'għandux isir. Dan għax il-Knisja dejjem ippritkat li l-erusija għandha dejjem tkun bejn mara u raġel.
Il-liġi li daħlet li jiġifieri żwieġ jista' jkun bejn raġel u raġel jew mara u mara, ma narix tagħmel differenza. Imma jekk Alla ħalaq bniedem daw in-nies huma hekk irdu jkunu bħalna. Anke għal-gejs u għal-lesbjani għandhom dritt birkuhom ukoll. Naħseb għandi nifhem li hija problema tal-Knisja Kattolika jew ixju li għandha x'taqsam mal-Knisja Kattolika. Issa ma ħaġġ ċiliġi, jistgħu jiżżewġu. Bella kollhom ċilika. Il-Knisja tippritka wkoll imħabba. No comment. Thank you. Min iħoss li tberik ta' ċriket huwa xi ħaġa ħażina, ikkummenta magħna jew kien hemm min baqa' għaddej. Qegħdinilhom lil dawn in-nies li sas-sena li għaddiet il-Papa Franġisku kien qal frażi li laqtet lil bosta. Kien qal li persuna omosessuali li tfittex lil Alla min aħna biex niġġudikawha. Ma naħsibx li naqbel jien. La ma naqbilx. Le, ma naqbilx. Pap, jgħana ma nikkommentax fi. Ma nafx, ma nistax ngħidlek, ma sorry, ma nafx. Programm ieħor News.mt wasal fit-tmiem u nħeġġeġ lilkom tiktbulna jgħidulna bl-istejjer tagħkom. L-indirizz tagħna huwa onenews@one.com.mt. Jekk tixtiequ terġgħu issegwu dan il-programm jew programmi oħra tistgħu issibuhom fuq iċ-channel tagħna fuq YouTube. Il-Kamra ta' l-aħbarijiet iżomm ukoll il-paġna Facebook tagħha dejjem aġġornata. Grazzi tal-li kontu magħna l-kumplament tas-serata tajba.